Id-dwana kif ukoll il-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra droga għandhom l-informazzjoni kollha dwar l-indirizz lokali li kien destinat li jitwassal container b'konsenja qawwija ta' kannabis li nqabad f'nofs din il-ġimgħa fil-Port Ħieles. Il-container kellu fattura fuqu li tindika li dan kellu jinħareġ mill-Port Ħieles u jitwassal f'indirizz lokali. Fil-fatt id-dwana għandha korrispondenza minn kumpanija reġistrata f'Malta li kienet iddikjarata li se tirċievi dan il-container. Madankollu wara dan il-container kien interċettat mill-fizzjali ta' dwana xi ħadd ġibet l-attenzjoni li kien hemm żball fuq il-fattura tiegħu u li l-fattura tiegħu kienet tajt li dan kellu jitwassal f'indirizz ieħor lil hinn minn Xtutna. Sorsi li tkellmu mal-ġurnal Il-Mument fissru li kemm id-dwana kif ukoll il-Pulizija tal-Iskwadra ta' kontra droga għandhom l-informazzjoni kollha dwar l-indirizz lokali li kien destinat li jitwassal dan il-container u għalhekk issa sta għalihom biex jistħarġu aktar fid-dettall. Sadan it-tant, sorsi li tkellmu ma' Il-Mument qalu li kemm il-darba dan il-container kien għal destinazzjoni lokali. Allura l-intelligence messa ħalliet lil dan il-container joħroġ mill-Port Ħieles u jkun segwit b'mod diskret sakemm il-konsenja titwassal fejn suppost kellha titwassal. Min aktar stħarriġ li sar fuq il-container irriżulta li dan kien telaq lejn Malta minn port fi Spanja. Il-ħidma mill-uffiċjali ta' dwana waslet biex f'dan il-container partikolari instabu numru ta' tonnellati tal-kannabis. Id-dwana qed tqis li l-valur fit-triq ta' din it-tieni l-ikbar qabda ta' droga jammonta l 7,450,000 euro. Dwar din il-qabda ta' droga tal-kannabis qed issir inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Rachel Montebello li ħatret diversi esperti biex jgħinuha fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Ispettur Anthony Sherry.